Wasal iż-żmien il-problema tal-Air Malta tkun solvuta għaldaqstant fil-jiem li ġejjin se tittieħed deċiżjoni kruċjali dwar il-futur ta' din l-entità. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat inħadd filgħodu f'San Pawl il-Baħar. Moħħna huwa li nużaw l-istess stil li użajna fl-Air Malta. Illi naraw illi nattiraw l-investiment. Illi naraw li dil-kumpanija tibqa' kumpanija Maltija u tkun kumpanija ta' Malta. Li naraw li il-ħaddiema jkollhom l-opportunitajiet u ma jitilfux il-post tax-xogħol tagħhom. Li naraw li l-kumpanija tkun sostenibbli. Dan sabiex il-linja nazzjonali tal-ajru terġa' tieħu posta bħala waħda mill-muturi l-kbar tal-ekonomija Maltija. Determinat flimkien ma' sħabi li dil-kumpanija nerġgħu waqfuha totalment fuq saqajja u tkun waħda mill-muturi l-kbar tal-ekonomija Maltija. Il-Prim Ministru sostna li kif ġara fil-passat tal-Air Malta se jkun hemm min jiddubita jew jipprova jiżra dubju dwar il-futur ta' din il-kumpanija, iżda dan mhux se jxekkel l-ispirazzjoni tal-Gvern. Meta 40 sena ilu u fuqhom kienna ġejna biex il-predeċessuri tagħna kienu ħolmu illi jwaqfu l-Air Malta, kien hemm min qalilhom dawk kasafar taċ-ċomp u ma jtiru qatt. Taru u temaw eluf ta' familji u eluf ta' negozji matul is-snin.